Il-komunità Bormliża tista' terġa' tgawdi l-istatwa tal-Maħbuba Marija Immakulata hekk kif matul is-sena li għaddiet din ġiet restawrata b'mod estensiv. L-istatwa kellu jsirilha restawr ħafif, iżda meta beda x-xogħol, il-kapitlu sab li kien ikun aħjar jekk isir restawr sħiħ biex issa l-wiċċ, l-idejn u s-saqajn reġgħu kisbu l-kulur oriġinali li kellhom fil-bidu tas-seklu 20. L-istatwa li hija attribwita lis-Soru Marija de Domenico hija maħduma fl-injam. Fl-1905 Bramgat kien ġie mqabbad mill-kapitlu tal-kolleġġjata biex jagħmel xi tibdil fil-vara biex din inksit bil-fidda. L-alterazzjonijiet li saru tant kienu kbar li l-istatwa tal-Immakulata Konċizzjoni kif nafu għallum ngħidu li hi xogħol ta' gatt. Fl-2005 mbagħad tqiegħed stellarju tad-deb madwar ras il-Madonna. Il-pedestal tal-fidda li fuqha qiegħda l-istatwa sar iktar tard u fih jiddominaw il-figuri tal-profeti Mosè, Iżajija, Eżekjel u s-simboli tal-erba' Evanġelisti. L-istatwa rrestawrata ġiet ippreżentata s-sibt filgħaxija fil-Knisja Kolleġġjata ta' Bormla.